Kull jum mit-2 sal-Ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Jiena Father Trevor Fairclough mill-Gudja u nagħti s-servizz tiegħi fid-Dar tal-Providenza bħala direttur spiritwali kemm mar-residenti u kemm mal-ħaddiema u ngħin ukoll fil-parroċċja tal-Gudja. Għalhekk nagħtu bidu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja u s-slim ta' Ġesu Kristu ikunu magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qed nagħmlu t-tifkira ta' Santa Teresa ta' Avila. Għalhekk inħejju lilna nfusna biex niltaqgħu ma' Ġesu fil-Quddiesa billi bil-qalb nitolbuh jaħfrilna u jħenna lina. Ħenna lina mulej. Għax nibna kontra tiegħek. U lilna mulej it-tieba tiegħek. Is-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, Inti għanqalt lil Santa Teresa ta' Avila bl-Ispiritu Qaddis tiegħek biex hija turi lill-Knisja t-triq tas-salvazzjoni. Għamel li fil-ħobs tat-tagħlim tagħha tas-sema nitolbu dejjem l-ikel spiritwali tagħna biex nitħeġġu bix-xewqa ta' qdusija tas-sew. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostol lill-Efesin. Ħuti, jien li smajt bil-fidi tagħkom fil-mulej Ġesu u bil-mħabba tagħkom lejn il-qaddisin kollha, ma nixbaqat niżiħħar minħabba fikom meta niftakar fikom fit-talb tiegħi. Ħalli Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spiritu ta' erf li revelalilkom biex tarfuha sewwa u jdawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għala tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor blaqis tas-seta tiegħu fina li għamilna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smawiet, il-fuq minn kull saltna u seta', minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss żmien ta' issa, imma wkoll li ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu,
il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Nejdu flimkien, qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej sittana, kemmu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-seb tiegħek il fuq mis-smewiet. Int li s-seb tiegħek jannieħ fom it-tfal u trabi tal-ħalib. Flimkien, qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Inħares lejn is-smewiet emis u bajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih. Flimkien, qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Ftit inqas mill-Allat għamiltu, bis-seb u l-ġimgħa żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt rijlejh qedtlu. Flimkien, qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. L-ispirtu tal-verità jixed għalija jgħid il-mulej, u intom ukoll tixdu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ngħidilkom li kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, bin il-bniedem ukoll jistqar li huwa miegħu quddiem l-anġli ta' Alla. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena niġħad lilu quddiem l-anġli ta' Alla. U kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu. Iżda min jieqaf lill-Ispiritu Santu ma jinħafirlux. Meta jeħdukom quddiem is-sinagogi u l-kapijiet u s-setat, toqgħodux tħabblu raskom kif sejrin twieġbu jew sejrin tgħidu, għax l-Ispiritu Santu jallimkom dak il-ħin stess dak li għandkom tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-President Lincoln fid-diarju tiegħu innota li meta kien l-isptar l-aktar ħaġa li baqgħet stampata fih kienet l-infermiera jagħmlu x-xogħol tagħhom b'imħabba. Fost dawk li kienu qegħdin ibatu jew inkella jmutu. Ikompli jinnota il-President Lincoln, ma kontx naf min huma jien. Imma l-imġiba tagħhom hija l-isbaħ imġiba li jiena qatrajt. U spiċċa n-notament tiegħu fid-diarju billi qal ukoll mingħajr ma nafu aħna nagħtu xhieda ta' Ġesu f'diversi modi fil-ħajja ta' kuljum tagħna. U l-Vanġelu llum jistedinna
insaqsu lilna nfusna x'tip ta' xhieda qed nagħtu ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. U Santa Teresa ta' Avila li nagħmlu t-tifkira tagħha llum ittina eżempju. Santa Teresa kienet mara soda. Għalhekk tallimna li nkunu xhieda ta' Ġesu fil-ħajja tagħna billi nkunu nies ta' iva le. Santa Teresa kienet mara ta' talb. Għalhekk tallimna Santa Teresa li nkunu nies li nitolbu b'mod regolari bil-qalb fil-ħajja tagħna. Santa Teresa kienet mara għall-oħrajn. Għalhekk Santa Teresa tallimna nkunu xhud ta' Ġesu fil-ħajja ta' kuljum tagħna billi nħallu t-talb tagħna jibatna nkunu ta' qadi ta' servizz lill-oħrajn. U propju Ġesu llum qiegħed jgħidlek jiena nagħtik l-Ispiritu tiegħi biex tkun xhud tiegħi. Ġesu llum qed jgħid lilna lkoll jiena nagħtikom l-Ispiritu tiegħi biex tkunu xhud tiegħi. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew issa nresqu t-talbit tagħna lill-Alla missierna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek sabiex l-insara membri tagħha jintarfu li huma tiegħek mill-imħabba tagħhom lejn xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għad-dinja tagħna biex fiha jkun hawn aktar ġustizzja u paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qegħdin ibatu, sew fir-ruħ u sew fil-ġisem, biex isibu dejjem min qribhom u jfittxu dejjem iżjed jintelqu f'idejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll sabiex fil-ħajja ta' kuljum tagħna nibdew bl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum, nagħtu dejjem xhieda tiegħek bi kliemna u bebilna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu f'qalbna. Isma' nitolbuk mulej it-talbiet li aħna qed nagħmlulek bi Kristu Sidna. Amen. Ejjew nitolbu sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox.
Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħilu glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex bija noġbu lill-kobor tiegħek kif oġbitek Santa Teresa ta' Avila bil-qima li tagħtek fir-rabta ta' qalba miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sew. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija inti terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġeli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċi, reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien issa nsejħu lil Alla Missierna kif għallimna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u hemm ħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu Ġesu li ġejjana, ħen jinaħla li mistednin biex nitqarbu. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tmajt il-familja tiegħek b'ħobbs is-sema. Għatina l-grazzja li bil-ferħ ta' qalbna infaħruk dejjem għat-tiba tiegħek fuq l-eżempju ta' Santa Teresa ta' Avila bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' it-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-ferħ nikkonsidraw meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlissa mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tieni misteru tal-ferħ nikkonsidraw meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitta bħalma nafru l-menu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlissa mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa
u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tielet misteru tal-ferħ nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrina dnubietna bħalma l-affru l-minuħa tiegħalina, daħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba misteru tal-ferħ nikkonsidraw meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun li ibne bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfri l-adnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misteru tal-ferħ nikkonsidraw meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa, tama tagħna slim għalik, lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turrufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi sal-platek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifu. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq li maħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu qaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-er. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob
Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġi. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Ommalla. Biex ikun jissoqilna dak li wed ta' Kristu. Għati li l-na għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu meħlisin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-era ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġelu. San Mikil Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija li l-Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiotata Bizani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-Aġir ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem ta' ibnek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu,
Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Malla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbierek San Giuseppe, arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġili u l-qaddisin kollha tiegħu.